Proset. Grazie, Fra. Allora, Fra, xkien radio Għax, minna li jistaqsejtek jekk kienx radio. Iva, le, dik għandha tkun it-tweġiba tagħna. Iva radio kien gwardja. Sewwa ħsieb jien. Il-gwardjan tagħkom meta jdaħħal xi ħaġa f'moħħu ma jmur żmerġ qatt. U kif daħalgħu ġew? Mill-bib prinċipali. Skużani, rrid ngħid tatuli oħti ġuża daħħal li mort nara d-dar. Jiġifieri tatulek oħtok ġuża, mela lur oħtok ma tafx inti fejn qed tgħix. Ma tafx oħtok ġuża lid-dinja li ngħixu fiha aħna hija ferm differenti mid-dinja li tgħix fiha hi. U fuq kollox oħtok li ma jitnewwillek affarijiet li jistgħu jkunu projbiti fil-kunvent. Ma jaħasra oħti ġuża ma tafx l-ordnijiet tagħna tawnek tal-patrijiet, mbagħad fuq kollox ngħiduha patri gwardjan. Dan mhux xi radio minn daw tal-lum tal-hi-fi tal jużaw iż-żgħażagħ, dan biċċa fih daqshekk kollox ara, għandu ħġieġa żlugata. Il-ħendel bil-fejn taqbdu Alla m'għamlu xejn. Ma jiswa xejn, assolutament xejn. U inti allura ġibtu hawnhekk biex tkun tista' tisma' l-mużika sfrenata u tisfrattar il-patrijiet. Le, propjament mhux għalhekk ġibtu Patri Gwardjan. Imma fuq ir-radio kien hemm logħba li għandha x'taqsam mat-tazza tad-dinja bejn l-Ingliżi u l-Italjani u xtaqt tismagħha. Kif ġew? Tlieta b'xewreb Italjani. Qed ngħid tar-riżultat qed ngħid kif ġew il-patrijiet wara l-bib taċ-ċelta tiegħek. Dek raġun. Skużani, Patri Gwardjan, inqast. Ġara xejn, fra dan kulħadd jonqos. U ħafna drabi in-nuqqasijiet tagħna nsewwuhom billi nagħmlu qatt ta' riparazzjoni. Iva, dik riparazzjoni u biex nagħmel hekk, illejla noħroġ naħseb it-suntiera l-kubtejja. Anzi ħa ngħidlek jiex. Iva, għajli Patri Gwardjan. Aħsil it-tonka ta' Patri bi sewwa. Kun iġieli fra. Benedixti. X'nagħmlu? Edha żgur. Issa irid immur insaqi, u mbagħad hemm irid indoq ta' tlieta, u mbagħad nagħlef il-susina, u mbagħad x'kelli nagħmel biċċa xogħol oħra x'kieli. L-aħħar waħda, ta' żgur, naħsel it-tonka ta' Patri Piet, l-ikbar penitenza li laqqat kemm ili hawn ġew. Da żgur, jiena staqsejt il-ħafna nies għal dan il-kunvent illi qalu li qiegħed fħal ħerma ma ħadd ma raf jgħidu sinjorina. Da żgur li ħadd ma jgħidlek ruħ is-sur Spiteri għandek mhux bħal ħerba imma bħal ħemda. Mela mhux taf xejn ħadd ma raf jgħidu fejn hu qiegħed? Ħerba mhux għax importanti ma di għalfejn irid titkellem il-ħija. Għaliex xtaqt naqta' kurzità. Le ħadik bil-kurzità jibqa' ċerti m'hemmx għalfejn ta' Imma jiena xtaqt li nkun żgur li. ċerti nkun żgur li ħija għandu pjaċir bi. Għax ħanajdek ta' dana l-istat tiegħu u għażlu, allura l-istat tiegħi jien irid nażlu u bqa' ċert li ħija mhuwiex se jagħmel nafsatin fir-rodi jekk inkomplu aħna l-imħabba tagħna. Għax kemm jieħu gost meta ngħidu li hemm ġuvni tefajneħ fuqi. Grazzi. Għajnejja hija ilhom fuqek mill-ewwel darba li rajtek. Imma ħalli ngħidlek ara, billi għajnejja. Ġuvni gustus u eleganti. Signorina Sanducci, jekk jogħġbok, fġieħ il-ħeġġa li għandek biex tintrabat fi żwieġ. Tista' tħallini nagħmel ċar miegħek ruħi. Ma m'hemmx għalfejn tispjega ruħek l-imħabba m'għandi spjegazzjoni hekk kienet tet ommi Alla Tirrasi nħossa trid tinqas. Iva, miskin, għawdi l-ewwel imħabba tiegħek. L-ewwel darba f'ħajti li ltqajt ma' xebba bħal. Hekk tara mela dan l-ġitament li għandek fuqek ruħi. Imma biex naħsik ta' tajjeb dak, għax tantina titan taf kienu jgħidu li l-ewwel imħabba ma tmut qatt. Isma' ħani dik biex inserraħlek rasek ukoll. Għandek jiena minix ħafna ta' xi soltanti taf jien, iva u biex inkun qed inqermiek hawn ġew tiegħi ukoll taf. Tiegħi għandi ħana għal żewġ tikmamar isfel, żewġ tikmamar fuq, kamra tal-banju sabiħa ħadd u għandek ċina mdaqsa x'jidhirlek, tajjeb? Fred! Il-mġiefa għax għata tajtni
Jeni li lajk taf inti għad ħassal li demmi. Fred. ċaqal għalek. Il-qorqa ma sebtix. Ej, xaddix taqsam mal-qorqa tijak fil-waqt. Efemni Fred, poġġejt il-qorqa emmakka fuq iċċint biex tinxef u wasfrot. Ma jena skużi, l-qorqa ma tfajtix fil-soppa taf għalfejn dal-ajjat kollu. U ħallina mill-li pjaċir pupul taf, għax m'għandix ħabtejtek għandi l-kwit bizzejjed. Il-kwit, għala, għala, susina l-ħanżira. Sabħedda xej ma tiflax dolu. Mela, li għanna u għiltila dixdixxu minn dak li salati l-kom il-lejla, laqqas daqetu għamlit l-dnejni kora u teqqet fil-rokna. U sa teħlinna lejla dak. Għara saħallini minn susina, x'ma diġa btit il-susina, issa bħalissa għandi jinkwetiħu. Iwa ġara. Għajd li ftit, Fred, minn sanajjat, la gwardjan għallek, li ran n-nisfelli. Ejwa, tassew dekor, stadax fettilla. Veru li bdejt iż-żeglek. Għara li jħor ukoll jien iż-żeglek. Tajjed nafux, għalux kull Affarijiet daw, ċaqlaqt kem ġembejja li emmulaw dak il-sejjaħlu sfin moħħi sfin għandi jien xaffarijiet daw. Ma kienet ċajta ħejli ċajtajna bejnietna, għaspiċċat bħasla ħaslorum minn il-sin il-gwardjan. Kif possibli ma smajtux jitmasħan. Ma smajċej u d-nejja mar-radju, kienu kif t-dinni. U allura li ħin qabel konna fiċċella tiegħek qegħdin nisimgħu il-logħba, jaf jew ma jafx Jien naħseb li ma jafx għaliex kieku kien jgħidli kif għakem kien jola mola l-lampir, mhux hekk. Allura s-sassa tagħmel għajdli Għara, xie t-din għamil? Sabbu l-fikxina, imbarba patatitna l-jom, hemm ħassa inqattaħ il-kobir irqiq biex ikolkom fejt fuq ixtajdu kelba l-lejla. Inti kull meta tiftaħ ħalqek, trid tajt xi ħmerija, xi paprata. Ġifieri, Jien qed ngħidlek x'sa tagħmel mhux fl-ikel u fikxina, x'sa tagħmel bir-radju. Ejwa, radju, radju issa jibqa' jebbu sakemm jgħidli. Ekkaw hekk ħallasta bil-qares taf iż-żeglek għalli joġbok iż-żeglek int l-ewwel wieħed għaliex taf x'tani penitenza, tani naħsel it-tonka ta' patripiet. Li l-ek xtaq li l-ek pupur. Li l-sissa ħlista xadu laqas bisrani. Għandek tajta u kull ma janqala jena l-laqqa ta' dejjem. Tikkofoddi xej Fred, ara, meta trid niġi u najnek ftit fit-tonka ta' patripi. Le, kif le, ara, nejnek, għax wara kollox jiena kont involut bħalek sawa u l-ċafira ħatta għend biss. Mbagħad fuq kollox mhux qed neħad gost nisimgħu. Jena ħad gost iktar biddek ħallina. Għaliex? Tajb għaddi għax erbaħnilkom. Issa dak għax xaqsa fra, erbaħtonna. Imma ma tafx li minn dubdet il-loba sa' kemm spiċċat, kollu nagħtu fuq l-asti tagħkom aħna, għax ma tirringrazzjaw xi center power li għandna. Isma' t-tiveru b'din egoista tara kull wieħed. Ħaġa waħda biss. Għax personali issa frata, għax kemm intom ħajb nitkellem miegħek fuq xi la fuq futbol, la fuq disko, fuq xi fuq ħadd. Jekk se tibqa' tajjeb taf se ngħid ma tifhimx fil-ballur allura. Għall-informazzjoni tiegħek li fem daqshekk u aktar minnek u għall-iżjed informazzjoni tiegħek. Jien qabel ġejt ordinat, kont nilab ma' tim tal-kulleġġ. Dak naf b'bżonn tajbi għax għalli xi ħaġa dwarek Patriċi l-Ormo Patripi. Proset, semmejt nej li jiftakruni sew, jien kont laqwa center ħafna kien hawn dak. U jafuk tajjeb raw. Skur dak jiftakruni nilab lili. Taf għaluli. X'qaluli? Ma kienx ikun hemm timbata fil-graw li ma kox taqlaħħa meta toħroġ in. Għallek ġelormu. Għallek ġelormu. Tajja nirranġaħ jitħajġi taħt idejja sa ġelormu. Mux jiġi Patrik Gwarjan u jisimak nitkellmu fuq il-futbol għax aqtax waħda għaddu Belħa għara xidilla għara bidda. Sabiħ, fra, daka fej dabbarniħ. Skużi, ma dabbarċej, dak ta' tuli uħti ġuta tal-berdej, taf. Taf li raħ il-gwardjan, għalli biex il-neħħeħ minn saqajja, Insomma, inti jemżon jgħidlek il-gwardjan dak biex neħħeħ minn saqajk, ma tafx il dak huwa lussu għal-ġorċina. Dak zommu għal meta tpurtar għal-familja. Skużi, skont il-gwardjan la għal-ġorċina, laqqas biex imurna għal-familja, għalli dak tilftux għax l-ustus għalina. Ente xidillek, pupul. Insomma, la tistaqsini l-amla tiegħu hija ftit moderna, taf Fred. Ara jienu kolli nġej tistaqsi xkull waħda u koll. Mela allora fejn ġej tistaqsini, mhux inti ġej tistaqsini, mela li toqgħod tistaqsini xejn. Sta kelma għatlek u toqgħodx tajjeb taf għax allura rajlek illi ma tifhimx xejn. Xejn, u ma nifhimx fil-qriq, Wala fil-qriq, wala fis-sandlijiet, wala fil-żlamel, wala fil-diski, wala fil-ballun. Ara s-sajt, lek fra, wara li ma tinsulintan.
Isni qiegħed ngħix f'ħolma. Imma kemm taf tgħid diskors sabiħ, kemm taf poġġieħ il-kliem. Mhux bħal dak li marra ta' Feliċ li kelli. Iqaf, ġieħ kemm il-Feliċa u fid-dinja trid iqaf! Ix waħda din xinu tik sorra fejn. Skużani, jekk kollejt xiftit l-akki. Imma signorina, jekk inti ma talaqx ħalqek u tfendini, tħallini nfendi waħda lili. Jiena nkun arġajġejt hawnhekk għal xejn. Ifhim, signorina. Ejja nwarbu fil-ġemp l-imħabba għal waqt wieħed. Ejja ninsew il-ħeġġa kbira li għandek għar-rabta taż-żwieġ inti. Dakinhar li kont qiegħda is-suq, int ħadd il-pakkett tiegħi biżball minn fuq il-bank. Ix kull waħda. Iva, abattu u tiegħek ħallejtu fuq il-bank. U bil-bixla, ħadd tiegħi bħal sejra bih. Għalhekk ġejt hawn jien, għalhekk qiegħed għandek għax nixtieq insir nafsar minn dak il-pakkett. Isma' xkull waħda. Allura, int la darba l-oħra, waqqas illum li qed hawn ġejt hawn, ma ġejt hawn għax ħadd grazzja miegħi. Għasra dammu waħħalu lek frasek xaffarijiet dak. Mela allura għax ħallejtni nħobbok, għax ħallejtni nintilef għal warajk, għax ħallejtni ninġellel għal warajk. Signorina, ikkalma. Mhux nikkalma, saffar mhux nikkalma, imma kif beżżul twelet, beżżul qed ngħixu beżżula timmoti. Għalix m'għandekx grazzja miegħi? Għalek li m'għandix grazzja miegħi, min għalek li m'għandix? Għandek li m'għandekx grazzja miegħi? Għalek sa tiġbor kemm hemm niswar għalbejt. Għandek li m'għandek? Iva, għandi. Basta għandek. L-aqwal li tħobbni. Imma l-ewwel u qabel kollox irridu naraw kif se nagħmlu kuntatt ma' Fredo biex inġibu dak il-pakkett lura qed tifhem. Iva, ma għajdek, kif naqbdu nagħmlu? Dak il-pakkett xfih? Jekk tirrispettani, aħjar ma tistaqsi biex. Taf kif nagħmlu? Għal għandek x'tab. Għajt li qalbi. Għaliex ma taqbix qabża fil-kunvent fejn Huk Fredo u tajbu jagħtihomlok lura dak il-pakkett. Lil-mutu? X'mutu? Għaxin dak il-pakkett tajtu lill-patri mutu. Iva, tajtu lill-mutu biex jagħtihom lil Huk Fredo. Jien hekk għatlu biex jagħmel u hekk għandi naħseb li jagħmel, ma stenna, għax għadha ħila għandu jiġi hawn. Allura ngħidlu b'dak il-pakkett u ngħidlu biex iġibu miegħu. Iżgur tgħidlu ġuża. Żgur li dan imħabba tiegħek lesta biex nagħmel kollox anke mur naqbes minn fuq il-ponta tal-kampna. Mela jekk inti sa taċċertani li għandek ħila tipperswadi ħilt, jien m'għandix għalfejn idher hekk, anzi tagħmel li pjaċir jekk ma semmix ismi. Għaliex bekk tkun qed isserraħ li rasi lanqas int stess ma naf kemm tkun qed isserraħ li rasi. Ħasab biex lil-Fredo kont se ntaħfilu xi ħaġa, ntarraflu xi Le, ħaġa. taf ara ma jfettilekx le, ma jfettilekx ngħidu xi ħaġa. Le, l-ewwel inġibu dak il-pakkett. Ma twara ngħidu li trid tonilux. Kemm se ninkjali l-Lusi, meta nidil għal se niżewweġ. Susi, għana xaffariet daw dil-bintaj. Għanżira fija kważi daqsi, u ma tidirx. Susi! Susi! Xe popol, sibta? Ma kienx ħanżira, għax sibt. Sibta t-tajlu sibta popol jħazra. Ma kienx ħanżira. Proset. Fatt waħda t-taraċ, u li kiku ma zammejċ il-bankun, ma ħbaċ miegħu, kont niftaħ il-bib tal-ġnien brasi. Dek bira tal-lum taf. Għaqqat li kena ta' sfura. Isma bil-ħaq, naħseb il-gwardjan. Baqa fiċ-ċella tiegħu ma niżilx il-lub. Ejwa. Kif għaddejt meħda ċella dalli li smajtu jienaj. Jenaj. Mela jarġama jekol xillu. Insomma, ħares popol. Il-gwardja ma tantx qed joġob li dal-ħabta kull waħda bitnej jennajt ma tantx fadallu magħna ta'. Niżel ħafna. Kont għaddej meħda ċella tiegħu u fatlek smajtu jienaj. U jiena l-ewwel għad ħalli nidħol nara x'għandu. Imma baġġi xi jgħid li ħallih forsi qed jistraħ ftit. Inżilt nawden. U ħadd waħda t-taraċ. U għandha xejn ħalleġ ħajti fl-nofs is-sagristija bħabba il-ħanżira. Ma nanżi għal-bija u fiż-żida Għara daqxa xidin. ċara. Għara xina nara biex. Il-providenza sabit jedna fuq iċ-ċinta mara biex. Il-ħanżira. Dak patripiet nizel kokka jaqfel il-qor, għax ħanżira jmissu jisimak. Għax ben għawa. Donnu ġeja. Xeb, biet. Fatni l-gwardjan.
Għallek u paċenzja mur fiċ-ċella tiegħu u ġibru ċwifet tal-banku. Il-gwardjan għallek biex jirimur fiċ-ċella tiegħu. Iva, mela binti f'siktek mhux bil-Malti kellimtek għallek mur fiċ-ċella tiegħu u ġibru ċwifet tal-banku. Metti żgura minn dali qed tgħidli. Żgur. Il-gwardjan qiegħed fiċ-ċella tiegħu jokrob, jonħol u jingħaj pit. Entu kol ġajbet dajta popol. Rajtu riqet fiċ-ċella tiegħu. Għall-informazzjoni ta'kom, il-gwardjan maċċa la sekonda minn għaw xraħajtri, moħħok. Ara l-ewwel ma taqax personali, ma taqax personali, u t-tieni net jiena ma tlekx rajtu, imma smajtu, fem widnejja dom tajbin. Popol, tajjaj. Isma' minni, għax il-gwardjan qed jistennik muru ġiblu ġiblu. Fred, ma tixkaseb hawnhekk sewwa għax hawn jiexu. L-gwardjan fiċ-ċella tiegħu qiegħed mhux Popol, għallat waħda kbira. Skopri taf ħanu li ngħid waħda jien għalli jista' jkun. Ma rajtx il-ġilorbu fil-kamra tiegħu biżballu, għax dak ġili jaħbad ċella moħra tal-qamar jidħol hemm. Fred, qed ngħidlek jiena smajt li l-gwardjan fiċ-ċella tiegħu qed ngħidlek u jien m'iniex miġnun ta' tixkas ta' dan. Ara, jaħasra, dak jilab il-boċ ma Patri Fons qiegħed mhuwiex hemm. Isma' minni, mura xejn sew. Dik jisawa ħsibt jien. Iva, il-ħir ħafna ħsejjes li mhux soltu jsiru. X'inhu d-diex Il-bib malu u jisimgħuh minn ġewwa. Żguri. Il-bib warajja wara li daħlet żgur Susina. Jiena kolli rajt li Susina daħlet fil-kamra tal-gwardjan. Daħlet fis-sodda tiegħu, inalaq il-bib u aħna minn għalina li hemm il-gwardjan. Imxu. Oġbitek it-torta ħim li jideru. Ejwa, għandek torta bulija ġus taf, tantu għek li għamilt bieċa f'karta għalli kif immullur għanti għal patripiet biski. Jina li kamil ta' tafħi, għax naf li inti tħobba, isma jisa mandi ċafi għagġla t-mur ta' ustriħ naqra, inti sa toqf titiħora u Ma taġ ġus taf, ma taġ, għax għanda ħafna xoċ namel kuvet, speċjalment irrid nirranġa l-artar maġġur. Ma ġur, toqx tikkonfondi, jekk għandem bżon xaħġa, Abbadni u namililek. U inti ma konċ tamel meta konta dak il-ħin kollu għaw, se tamel issa fil-ftit ħin li ġej tarani għaw. Dak li kellek tamel qabel kollox kif kien għadu ta' meta konta dek madju li għaw, issa bussa taqot tamlu fil-ftit ħin li għandek, ara ħi, għannejdek. Il-bib li kien jisakkar wahdu ta' kabra tal-banju kif kien għadu, u jina għabni nħoċ nimmutettija mit-tieqa kif konta. Jaħasla ġusti ximur n-teħti twila, trejt? Bittitu il-bis ċaċċis maqluħ se jibqa fras kan safaċendi, ħammur namilek xaħġa xtixrob. Dalla ta' meċe ġus, uqod bil-qeda, għax ma fadalli xiex noqot iktar se kolli bull bil-ġirja. Ma qabel ġus t-najdlek xaħġa ta' l-ewel meta konna fil xejna, ma għax dejt tajdli fuq pakket u mux pakket u pakket. Bdejt ħawar ħafna ma fimtek xej ta' Għax dak il-pakket li ġibt lek il-konvent, ġibtu lek bizbal. Skużi, ġus, menti li ġibt li pakket il-konvent. Xejni, ma ġibtlekx pakket il-konvent. Lejla ħadd ma tali pakketti ġus ta' u laqqas qaratas. Daw xaffaritu ma daw. Ma nistax tifmek ta' lejli ħadd ma tali assolutament xejn, imma tal-imbirek pakket jew qartas li jettajt. Dax kien fih ġus. Dak suppost li kien fih nofsar ta' ħelu mit-twil. Mit-twil, minn dak li ġebbe ġus. Minn dak li minn jafka għanfidna jenu għinti bħabba fih. Ma kif minn dejjem beżdul jien. Ġibt li pakket kellu bħal dak, milli ġebbet il-ħobbu jien, ma tafx il-mintajt, laqas il-mintajtu li ma patritajtu, ma taf allura. Dak il-pat li ġie ħadu minn idi kif ġi. ħadu telaq jiġri u ma rajtux iżjed bajnejja, il-bożin li sida nuħi, għaxina dak il-pakket ma kienx tiegħi, daku. Ma kienx tiegħi. Ma kienx tiegħi dak il-pakket li ħawad li rasi. Ħawadni jek tal-li li jista, il-palla u l-għettajt li għandek pakket. U bada tajt li jista l-pakket ma kienx tiegħek. Nista' kun naf ġus xinu ma daw l-affarijiet, isma' ħejja, jiena ġejt daqsxejn mill-kunvent biex inserraħ il-menti tiegħi u mhux biex nitlaq mena u bras mimlija daqs ta' buħata.
Għana fidek, ħalli nara xanka. Baxxi jisib ħana. Waqlaj daqqa tajba. Iskull laj daqqa tajba nħossu isu għand il-kampnar bil-qnipen doqqu meta doqqu min kollu ġorasi. Issa kif tħossok, Patrik Gwardi? Ħossni sturtu ġiħtaras izni ġrobbet jambit minn dawk il-gbar. Net. Għasam maħjarek kien kella rux. Xista jkun għar mill-li għaran pir fuq rasek ek. Ajba, ma stax, għaj tal-postu ma ċaqla ċaqla. Għamux mill-fraba. Ni esmi. Mistordi. Mistordi, Patrik Fubol. Kudni fiċċella tijaj. Ajba, minna, Patrik Gwardi, minna. Grazie, Ġus. L-għu konta tajli fuq dak il-pakket, Ġus. Ejma, għatnej, dak il-pakket timbidel, ma pakket tiħor, pakket ta' waħed raġel. Raġel xraġelu, Ġus, Għarx għannejdek ħi. Dak il-patri li ħareġ biex jħor pakket minn ejdem il-konvent, ma ħax il-pakket tal-ħellu li jġebbet, imma pakket ta' raġel ieħor. Għax jien meta mort is-soq tal-bet, kelli pakket fidi tal-ħellu. Poġġejtu fuq bank. Meta ġejt biex nitlaq il-barra għax trajt, dak il-pakket li ħadd minn fuq il-bank, ma kienx il-pakket tiegħi, imma ta' pakket ta' raġel liħor li ħadtu biżbal. Qed tifhem is-saħħi. Qed tifhem li hemm xi pakket fin-nofs, allura pakket ta' min kien. Il-pakket ta' dak ir-raġel li ħadtu biżbal. Il-pakket. Ejba, x'inbidil li miegħu. Ma dak li suppost kien bil-ħelu. Pakket li nħadd biżbal, vera. U tajt li dak il-patri li tajtu ma tafx minnu u xek. Le, dak il-patri mhux ma nafx minnu, kien patri mowtu dak il-ħadda minn għandu ejba. Isma' Ġus, ma nagħmlux mod li mort f'xi kunvent ieħor u flok ġejt fil-kunvent. Le, ħin aċċertak li jien fil-konvent ta'kom, ġej fil-konvent ta' ħemda. Isma'lix. Tajba di, għax għana m'għandniex patrijiet muti, imbirek alla kollha jgħidu jtaqgħu minn fonsa fil-għaxija, u batem uħu tajt naqqas tista' toqgħod bil-sienhom, speċjalment patrijiet ġilormu jkollu jtija. Qed tiskantani, ġusta, qed tiskantani. Insomma ħjara kif tagħmel u wara kif tagħmel akkustali dak il-pakket. Ara saqsi jew wieħed minnu. Tkixxef ant minn dak il-pakket u ġibu li bil-qalb tajba. Għas kont ma stajt nifhem minn ant sejdu dan il-pakket fih xi ħaġa kbira tgħid qalbi flax bomba. Bomba! Żgur, għal daqs kemm insista miegħi biex inġibu lura dak il-pakket bil-fors li xi ħaġa. Le, allora jekk hekk tixu mara l-pulizija, ġusta. Le, kemm titmur għall-pulizija, ħija l-aktar inġibhom bil-bar u ma kunx nista' nsejbu. Le, anzi, ssejbu, jekk ma murx għall-pulizija, żgur titilfu. Ħjar, ħanejdlek. Li aħjar nitkellmu bil-kwiet u bil-paċi, aħjar tara kif tiġibu bil-mod, għax hekk iġibu bil-mod, m'għandniex għalfejn daħlu lill-pulizija u dak il-pakkett insibu żgur. Kollos jew ġus, issa jiena semmur il-kunvent. Insaqsi l-patrijiet kollha wieħed. U jekk ħadd minnhom ma jgħid li l-pakkett ħaduhu, jien nitlaq il-biċċa xogħol fidej Patrik Gwardjan u jiddeċidi hu x'għandu jagħmel tajjeb. Laqwa li ġibli l-pakkett u għamel li trid. Kollos jew ġus, mela ħabbu rara nixrob di u tinni dik il-biċċa tat-torta. Ejwa, ħej paċi miegħek u mal-patrijiet kollha speċjalment ma dak li setteħ il-biċċa tat-torta ħej. Porti ripiet, allora sa' kemm mort sa' toħti ġuża, ġraddi l-istorja kollha, Mela. Eżatt, u għandu asmor u fuq moħħu. Ejwa, Mela, il-wanti li għandu ma nistaw torduhom. Imma m'hemmx tagħmel il-lampir waħdu, għadha ħadd ma għata ta' ma' fuq rasu. X'ħal, Joħrob jenajdu ġieħ, jwaħħal fit-traskuraġ. Fil-traskuraġ, musta naħelin u kol bi għaddi bieċa xogħlu. M'għandix fattillak missu dak il-lampir. Ara li jħor biex il-ġeju kol. Ma jibżewu, jenek Pir, ħalli għadek il-ħuta, ġbarna ħalli għadek. Iva, billi laqqat. Le. Għad inti, ma da xej waħda maħruqa. Ejwa, għed ma da xej maħruqa. Ejwa, maħruqa u kien li nofsa. Mela għallura li kienet. Xini? Kem doqta ġek. Doqta, ejwa, doqta sabiħ. Ma tisba, mux jinnoħoda l-mnaqqar dejjem jien. Toħoda id-taflana, għaxet t-naqqara. Ebbi tiġi naħasra minnek. Tiġi naħasra minnek. Meta kull darba t-qasram li kelli l-partijiet ħafna. U li l-ek ikolli inti kirrat biex ġewka biex nibdedla maħħa. Ejwa, sawa għattaj. Mela, allora li ta' issa seddu li għal dik ukoll għal-banana.
Ġifieri, Ma għadda jikbar temlu jisimak għasqet tamel dubbi. Ej, dub, qed tagħmel dub kbir għalija, dub ħafna. Isma' tal-kurzità. Inti għalli sta jkun għatli id-dira tħobba maħruqa. Tista tippreżenta qudiem dak li jkun maħruq. Għax biex ngħidlek naqbel miegħek ta' inti tħobba l-maħruqa jew. U jena frek l-istompu tiegħi kollox ġaġġetta li jieħdu għaliex għaliex. Mietet, issa inti toħod għamela, u daw koll, barranija, sejda, għalik, isma rassanajt. Għara ma tkuntajt il-ħat, għara ma kux tibtaħħal, ħatta inta flana. Għax inti t-ċertajta, għax imma nagħmel preferenzi maħar. Sew ħodha, inta maħruqa. Ejmi, issa t-tagħmel, ikun naħdamel oħra memx tagħmel. Tanajtek, kula mala jawlek, fittax iblaħħa, u bat imorru fil-ġnien, u banana u kol ġibha miha. Għamma jien, li inti qalbek eqdet bil-sjera. ġovni bħal dak xej, lekċura Rusija, bat imħattara, nizzewweġ. U mela li. Min ix-xaten għala, għaddi min għaribik l-iftuħ. Ġus. Għara xħala l-bahar u kol. Ġus. ġej blaħsib. Blaħsib? Mela nċi darba tiġi għawn blaħsib, billi mandekx il-sinek ikmandak, tem tarax taħlaj, xkulli taġej taħtallu. Sajdi ċara tonta, nista' nkun għafalmet għalfej qed taħbi minni. Għalfej bejt minni l-bira ġi hawnhekk jara fuq fres. Isma' di ħadem għadem biex it-tiegħu. Qabel ma jiddeċidi hu, jien ma naqtax qalbi. Mela kemm tajt qalbek li tinġabar, tajt ħaġa. Naqta qalbi jien li ninġabar. Ara li kont kbira tal-età tiegħek, kont mal-paċenzja m'hemmx tagħmel. Kont insib xkaffa wiesa u kbira u kont nintelaq għal fuqha. X'isfalla għandek roħi, jekk inti qed taħseb li jiena se noqgħod dik li xkaffa kbira u wiesa li qed tgħid int, bir-rieħa se tibqa' roħi taf għax fi żmien 4 xhur jien se jkolli r-raġel li nixtieq u ċurket subajja. L-istess wieħed tal-azza. L-istess wieħed tal-azza, l-istess wieħed fa' sidru miftuħ, l-istess wieħed eleganti u gustus, għax jiena ma nħobbx inbiddel, jiena naqbad wieħed u nibqa' bih u daqshekk. Kulta, kula xekk insib xi oħra żejda bat iddi għalilek. Mawx għalik il-problem. X'jafek għandu kun ġej xi ħadd. Jekk ikun il-gwardjanu jaralek tikol il-banana jtellani mola. Mux fejn se titfaqa, ma lawġax taħsir jelek ta' Ġidi fel, ħallek jarani nikol il-banana, xkull wahda miegħek. Le, ġilorbu ġejta. Ġilorbu. Da karme Ikun jaf kulħadd. Koll ikun jaf kulħadd. Iżommu bil-diskors. Ħalli fidejk. Kurs taħba. Xef ġilor. Jaqaw xi wirdina oħra. Le mhux wirdina di darba, kremxula twila qama. Ejja, għamil li pjaċira ruħ kemm għandek mejti. Ejjoqtu lili. Skużata li kursita. Jisa noqgħod niġi noqtollok kull insert li jara għajnek. Għandek ħorġa raġun, ma kien nibżaw nitqażżeż. Jiena mhux bħalek, imbierek minnu bħalek. Le, għandikom minnu bħalek mhux imbierek misħut, għax jien nitqażżeż bħalek. Ma tiġ affarijiet kbar, kemm taqla l-qora. Tfaqqala daqqa Mela x'nagħmel, trid nagħmel xi lejl nitqalleb l-istonku tilgħu nieżel. Tiġa laqas għandi btit niftaħ ħalqi biex niekol. Ġandi hawnhekk magħluq. Ejja, tiegħi miftuħ. Ara jien jaħasta, imma sinjur, x'paċenzja qiegħed ittini. Nitolbok ibqa' żobru idejk miegħi. Iborru. Ejja, ma lilek għax qed jitlawri issa se nisplodi. Fuq il-ġinta tat-tija. Tejla qalbi ġil. Tal-azza? Tal-azza. Għaddi, sura fejn għaddi. Grazie. Għaddi.
Skużani, ma konċ naf li minti xħeda waħdek. Jina narġa naddiħ. لا ما importa دي دلوقتي على البرة. Hello. Kolla sew, signorina. Lucy Pisani. Għandi 33 sena, nilab il-tennis, min taslima u signorina. U tinġaċċaħ minn kull fejn tgħaddi. Ġejt hawnhekk għaliex xtaqt nara xi tweġib għandek, jekk hux kollu sew. Iva kollu sew qalta Tajtili kollu sew, iva. Ek tagħmilni kuntent. Grazzi, ġuża. Ajma, l-ġiħ taras li kelli nħossa li għaddit li għal kollox issa. Nasa taf kemm il-lejli li ma norqodux. Missa norqod il-lejla żgur. Allura li l-ħuk Fredu għattu kollox u għandi nifhem li femtu kollox u xek. Kollox femtu qalta qalbi. Għad ix-xewwa sewwa. Kellimtni Lucy. Għatlek Huk Fredu jaf kollox diġà? Ix jaf. Jaf il-blimħabba ta' bejnietna. Stenna waħda. Wiċċak mhux ġdid, domni nafek x'imkien, u ma nistax niftakar fejn, ma fejn nafek lili. Iva, Ruma. Jiena u inti konna fuq l-istess ajruplan minn Ruma għal Malta. Għandek spal, signorina, taf, jina ma sefirt lej Ruma, għat. U din ta' xin itħawad, Insomma, jekk mhux inti nista' nassugurak li veru jixbih. Fil-fatt, meta ġejt lura Malta xi 30 u kont qed inqelleb ġurnal u kien hemm dar it-tratt tiegħek jew kellha dana li jixbeh. Le, però insejt fuq xi xkien dar it-tratt. Jek permetti l-ek niftakar għandi għadja importanti għar, kif mar moħki, missa nħosni, li f'posti, samur ħalli namel dik il-għadja. ħaġa sefer għal il-gru. Nirriġat, l-ek ma nixħaġ, nirriġat, xie. Fadda kif għarrex tawli għamar. Għaj ma ġus għax ma taġ li dal-ġufni minn naf kemm jien tiftaħar bija. Inserta wieħed minn ta' wara l-muntanji. Ejba minn taraw mhux aħjar minn ta' wara l-muntanji nkella nserta minn xi wara xi siġra jew minn xi wara kantonera fit-tla. Kompli ġus. Inkompli l-qed nillek ruħi aħjar titla' lil barra minn hawn qabel ma jitla' li ftit joqgħod naħdem ħabda minn xarek. Insaħ l-ard bik. Prova! Prova! Jew ma tikbur il-barra. Jiena ta' il-barra. Mur il-barra. Idħol Fred. Għallu li tkellimni Patrik Gwardja. Koġġi bil-ħera. L-għolet kif int? Tistaqsini kif jien. Għandi xorti bqajt ħaj. Erġajt għamiltili. Ta' li ġbatta li kux Fred. Naħseb fuq id-daqqa tal-fliexkunux, imma mux xorti għaj Patrik Gwardja. Univers rajt, kont jgħatem nixxemmix bil-kwiet, meta daqqa wahda laj daqqa ġonos rasi u sħajjidni għat nom fl-ispazju. Dak xfif fliexkun kiena. Fliexkun mikbar neħ, Patrik Gwardja. U minn ġi dan il-fliexkun? Ġiġ mitċella ta' ġilor mutana. Mit-tieqa. Iġifiri mit-tieqa ta' ċella ta' Patrik ġilor. Biex ikun eżatt mit-tielet solar. Fuq l-istess asma tal-lampir, Fred. Dak raġun. Ek jiġu l-affarijiet. Raġun għandi farrettun li tajt ta' sekka. Imma ħalina minn farrettuni. Ħin nitkellmu fuq twejjeġ ħafna aktar seri, Fred. Ħafna aktar seri. L-ewwel ħaġa dovret inkun naf minn għandek, Fred, jien, huwa kif ġi għandek dak il-fliexkun. Ġi kif għatlek, mitċella ta' Patrik ġi. Mux li ġi mitċella di kanaba, xina kontatta meta waqafuni. Kif ġi għandek il-fliexkun tal-imbit u kif daħħaltu fil-kunvent. Ġilor muġi għalija, biex namillu pjaċir, għalix
daħlet l xula taħt is-sodda. U d-grem xula daħlet fil-fliskun, f'dak li waqa, għax kien taħt is-sodda. Jiena ħriġtu minn taħt is-sodda, mort fit-tija. U bdejt infarfru għal-isfel, ħalli toħroġ il-grem xula. U salaq li minn idik, Patri Gwardja, u b'kooperazzjoni kontemmentem ta' kollu. Min għalik? Skużi? Ek taħseb din l-istorja tal-fliskun miexejn li f'biċċa mużajk ċkejken mill-istorja skandaluża tiegħek, Fred. Tagħmilek hawn inti ġraw dan il-kunvent, ħwejjex li jmorru kontra r-regola. Xorb mingħajr permess, argumenti, sfrattu, mużika infernali u saħan sitra drogi. Drogi? Drogi, Fred, iva, drogi. Moro sorħej xifra kien fik, U għattenċ ednajt, kien fik, għax minada ridet farfar il-barra minn dan il-konvent u għara ma tersaq li law dar l-okra, biex kun taf. Ma mi xadix ta' ma' drogi, Patri Gwardja. Nimissek tistaqsini xandek xtaqsa. Ma nistħemiex. Mux tam xejn mietet, Susina, Susina. Susina mietet. Għasku li mietet, Susina. U mietet kawza ta' drogi li daħħalt inti f'dan il-kunvent ma nafx kif. Ma daħħalx minn xandix ta' ma' drogi. Iva xandix. U mal-mew ta' Susina. Nitkexkex nitkellem miegħek Fred. Nistinajda frata l-kunvent jagħti drogi saħan sitra l-ħanżira innoċenti. Mux taf xejn mietet miskina Susina. Muraw, sorħej, kulħadd kien jaħseb li għanna anġlu minnek u issa skoprejna xin. Inċi tan, dembek twil. Le, tajin minix minna li għattajt xejn. Le, xejn. Il-bira meta ġib tabib hawnhekk biex jara li l-farret li oġbok terġa' tiftaħ li int. Jina staqsejtu jeżamina daqsxejn waħda lil Susina. Ħalli naraw għaliex kienet sejra daqshekk lura, għaliex tilbet labtik u għaliex bdiet issir daqshekk feroċi. U morna nfittxuha u sibnija stenduta, mejta. Tabib eżaminaw u sab li mietet kawza ta' doza eccessiva ta' drogi, Fred, drogi li tajta Le, ma tajta xejn ta' Le, ma tajta. Le, ma biex ta' drogi, M'għandekx taqsam drogi. Mela allura kif tispjega l-fatt li meta fittixna għal fit-tiben sibna l-fdal ta' pakket u li fih kienet baqa drogi li naturalment kienet minnhom Susina u fuq kien hemm miktub ismek. Fredu, int mhux Fredu jismek. Fredu, mi forsi U mi forsi ismeħ tkun għaliex jiena rridek mur fiċ-ċella tiegħek issa Fred. Ippakjak wejġek u qis li ma tħalli xejn warajk. Ara ma rridek tħalli xejn li fakkarni fik. Itla' Fred! Benedixtek. Mur, itla', mur. Ma xinu jieġi dal-kunvent? Għalix tal-li kwint kollu. U jina xamdix naqsam mal-mew ta' Susina ħanżira. U bħagġina ġi kolli li jina tajta l-pirmi drogi, jibbi fejsa ġibom ta' drogi. Ismi fuq pakket. Ismi fuq pakket. Ix-jafek jahdu l-oħti ġuża fil-qeħ tal-infern. Skużani, ġidli. Ta' skur, mela dak il-pakket li ġabit li joħti. Għat li kien kollu ġuġu. Mietet bla ħama u xaħama. Smurobsu li Susina kella tħallina hekk. Fred, Uwejja, Fred, issa, tox ta' minn dal-meriet, taf, xogħol naf li kont ħobbar Susina. Ħallini ġunar ma xinteħer ma rasi, bħalissa nixtieq naqta rasi, u tija bis-sinsa kemm nasara toħti. Uwejja, Fred, tox ta' melek, m'għandekx għax toħdar mira daqshekk, kux, isma' Fred, wara kollox għalaw, maħniex. Jizgur mux għalaw bebżon tajlil. Wara li għor jagħmel f'qalbu daqshekk, isma' Fred, laqas li ħanżira kienet toħtok, irritajt laqas li mitet ġużawx. Jaħasra għandek kun tafari jien jeħtiex li niftaħ qalbi ma' xi ħadd. Għandek kun taf illi dil-mew ta' ħanżira ilha ġejja mhux issa. Le għajmetu tant nies u annimali, Fred. Jaħasra biex tifhimni ġilu. Biex titkellem hekk ta' tassew l-ħatta kbira. Kbira ħafna ħatta għaliex tarġa' ngħidlek di storja fit-tuli. Dak kien kollu tort ta' pakkett tifhem.
Pakket li ġabit li uħti ġuża l-kunvent. Tagħtu xi patri li ma tafx il-min u ma jtalulix. Nilħal joħdu li żurżiqa ta' moħħi. Inti ġibni l-sefre. Ġabba. Għax jien kont li ħriġni hu l-pakket minn idej oħtok is-Sinjura Ġuża. Użgur. Inti bintix mutu sewwa. Mutu. Ta' żgur, għax oħti qaltli il-patri li tagħti il-pakket kien patri mutu għax kif ħadu daħal ġewwa laqas Għandha raġun biex tbieħ. Għax dak il-ħin kont għadni kemm nieħu tazzate taħraq. U ma rridx niftaħ ħalqi u nimbokka xi reħ fi Grizmejja fit-tunsilli fred taf kemm imbagħad bihom. Allura qabadt il-pakkett u kont ġej innewelulek u l-Ġuża tila b'sinjal brasi u daqshekk. Minti li ma tagħtniex pakket tiġi Naf, Fred, nitolbok tiskużani, Fred. Nitolbok tiskużani. Għax kif kont ġejenti u lek rajt il-patri fons fil-ġnien. Bat parlata miegħu. U l-pakkett insejtu fuq iċ-ċint ħdejn il-ħanżira. Meta ħriġ tagħliha, il-pakkett ma derx. U kont ġej ngħidlek, Fred, kont ġej ngħidlek, ma raġa ħareġ minn rasi. Għamilti li ġilor. Irran bestik mandati li fadal. Kiku dak il-pakket tajtuli, kiku Susina da ħajja tiġri maħna. Ma najtin, Susina l-ħanżira x'għandha x'taqsam mal-pakket. Għanda da żgurli, għax dak il-pakket kien kollu pirmi, drogi qed tifhem, iwa sabitu Susina u għamlet ċala ta' xalutoru, qed tifhem. Ma derx iktar dak il-pakket. Drogi. Najtin da drogi Drogi, allura sabitu u ħarġet fil-kulutur tal-kunvent u ħarbtet kull berni, u meta ħaditu dak il-pakket li ġabit li joħti għax kien bizbal. Bizbal kien dak. Allora l-ħanżira mietet ħtija ta' drogi, ħtija tiegħi, ħtija tiegħek u toħti Ġuża. Tal-każ ħtija toħtok Ġuża. Għaliex? Għax ġabet il-pakket ta' ġew. U ngħidin uħtok tiġġenna ta' drogi. Isma' sidla Ġuża puxer. Mux ħallik mill-puxċer, fej għandha l-puxċer, uħti xabbana, ħadd marina biex tiskappa. Puxċer, jiġifieri joħtok tmexxi tqassam id-drogi. Muri ċet qassam id-drogi, ħasra. Uħti, dik kienet qiegħda tixtri s-suq sewwa u dal-pakket kien qed tal-ħaxix u bidlilha ma ta' raġel ieħor. Dak suppost ġuġu kien għalija. U issa ħallik, ħalli mur nippakja ħwejġi. Tippakja ħwejġi? Għax inti tajf, Fred tippakja ħwejġi. Il-gwardjan għalli biex nitlaq minnaw u ma nħalli l-lebda rekordju tiegħi. Xejn, ma jridx jaf iktar bija. Ġelor, nitolbok ħallini nobdi l-ordni tas-superjur. Tikkonfondix, qabel nitlaq. Narġa' narak. Jitlob is-sema li Rafael ma jerġax jersaq lek. Dek tixtieq kieku ma bir-riħa se tibqa' għax Rafael iħobbni u jien inħobbu u se niżżewġu waw se niġu noqogħdu hawn ġew. Hawn f'dan iċ-ċokk. Imma joġbu għal-qalbu. Ara ġus ħallina minn dan il-paroli issa. Isma' minni. Nixtieq li għadin id-darba biss ma tifhimniex ħażin. Rafael ma joċċali. Ma joċċali, għalik jod tajt. La għalija u lanqas għal-ħadd. Rafael raġel Britt. Ara tlaq barra, għamli pjaċir, tlaq li barra, jien għalija li għetlek li għaw ġewwa tersaq li xi żieti, mela għamli pjaċir u tlaq li barra minn hawn issa stess. Kollu sew, jien se nitlaq il-barra ġu. Itlaq li barra. Qatt jiddispjaċi. Itlaq li barra issa. Ħallini ruħtok kaċċitni. Ġiġifieri, ġġara. Ġġara ara ħallet titlaq il-barra, daħx ħallet titlaq il-barra dik għandha l-sena. Jaqta aktar minn mustallaħja li kien jgħadha li jagħmel l-ħajja mis-sieri, itlaq li barra għax naqbad vażur u nitfaħ u l-arras. Ara ma titfa' xejn, l-ewwel tara xejn il-Babilonja jien. Issa tispjega lek Rażiż oħtu. Ġus. Taċċejta. It-tonika fejn? Għallini, ġus taf. Ara ma tofsodniex inti issa. Għax ġara, Fred. Keċċewni minn fra. Kaċċew minn fra. Mħabba s-sinjorina oħti Ġuża. Tiftakar dak il-pakket li kon ġibt il-kunvent, dak il-pakket sirna nafu lil min tajtu. X'kien fih u anka fej spiċċa fej mar. Mħabba fih. Se jkolli nibda riċċella Ġuż tajda qalbi. Mela l-lum nispiċċajt minn fra, kull ma se jagħmlu lek riċċella. Ħanija forsi t-kwaqda ħjar. U aħjar se tkun. Tajda qalbi it-tela tara ħalli ġdejt il-ħab se tkun riċċella tiegħi. Ġuż jaħassa dak il-pakket kien kollu kontrabandu, kien fih id-drogi, il-pirm li minn dawn li jibilgħu Ġuż illum. Mela x'inhu Ġuż? Għara t-tejt li Rafael arrabija. Da sekku Ġuż. Li dak il-pakket l-insista biex nġibullu l-ura. Da sekku preċeżament tara x'inkwiet Ġuż ġibni. Kulli ġo qoddim
ċibħalissa kikun senslu mal-arblu tat-television. Ent, għaxi mux għaklamillu ġus taf, jinnuħu gost naqralu l-abjat tal-neħ. Nixrobulu u noqt nħu gost nara li swet idur fit-toqba, ġus. Mela, l-esti ruħu biex jixrobulu da, għax dak taraħaw. Seġi għara. Għanti aħjar mor nbexxaqlu l-bib, għal. Bexxaqlu l-bib, mela da jek sar da sekta ġow, jgħamatu jitħol. Għaw ġaw, sar deħelu ħira, ġaw ġaw isu tijaw. Iva, mela mur ġus, mur. Ejwa, ek sar da deħelu ħira isu tijaw u għamija jaddi għamila tibżax. ġara ġus. Lesti jgħabba ċaħġa bidħek? Biex jtilu għal-daq taraħaw. Ma tix nitfawlu dik kif jitħol fuq. Le, da, għasħan li la Daqqa b'daq, inti waħda b'daqqa, jew fuq U jibsel dik daj. inti kaħpar iġu, u xorta s-sabet kissu, jgħek kissu d-dej. ċieta, ġus. U lesti Tispoġi passika. Taħseb li ġus. naħseb li juta, lesti ruħi Imxi ġus, għawala, imxi. Ifir dawn ġus. Wasal ġus. Għanna fidejja. Għantajt t-tilmiħ ġus. Etti biex għajnej, Patrik Guardia. Skużani, Patrik Guardia, raffilli. Fred, erġejt ħatni fuq il-qasma tal-lampir u tal-flixpop. Veru, għandek tajt teħi l-istess post noqtok. Asħaq, dak il-soċ flix kan invit l-ħnajna jaħsra. Il-palma l-għajtu għaw koll l-aħbar li ġibtilkom hej. Aħbar, ma ġibtilna xie aħbar, Patrik. Aħbar tajba, Fred, specialment għalik. Għandkom tkunu tafu li dak il-pakket li sibna l-konvent sibna ta' minu u l-pulizija arrestaw l-insidu. Fejn? Tafu jim, signori. Ħassa dak il-soċ flix kan tal-imbita l-ħin u għacċellenza. Ma għallik mill-ġellezza. Patrik Guardia, ġus, Għalik tarasu bħalissa għamil tal-mitra jini ħasna. Għallik il-ministra Fred rridu murru għal-konvent. Għodu fil-banju ħajtla. Għalli not bil-kamra tal-banju, Patrik Guardia. Għaxak jissakkar biforajna jkonna nħorġu ferfru mit-tiqa. Le, Fred, għara ma jfettillek xaxin dik-jom għosbista noħroġ il-ferfer mit-tiqa. Patrik Guardia. Ay, ma.